Il-paga minima u t-tissieħ tagħha kienu temi ċentrali ta' diskussjoni organizzata mill-Fondazzjoni Ideat fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħaddiem. Id-diskussjoni li saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ma kienitx okkażjoni biss biex titfakkar il-kisba li l-poplu għamel 48 sena ilu meta ddaħlet il-paga minima, iżda wkoll biex wieħed iħares lejn kif din tista' tissaħħaħ. Wieħed mill-kelliema kien is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Andy Ellul. Huwa fakkar li kien gvern soċjalist li daħħal il-paga minima u li fl-2017 kien gvern laburista li flimkien ma' sħab soċjali kollha iffirma ftehim biex titwaqqaf kummissjoni għal paga minima. Din il-kummissjoni tagħti rakkomandazzjonijiet lill-gvern kull 4 snin dwar kif għandha tissaħħaħ il-paga minima, filwaqt li nnota kif dan il-pass storiku se jwieżen lil dawk li aktar li għandhom bżonn fis-soċjetà Maltija. Is-Segretarju Parlamentari Ellul qal li l-gvern jinsab ħerqan biex jilqa' l-ewwel rakkomandazzjonijiet sal-aħħar ta' din is-sena. Fid-diskussjoni ħadu semmu wkoll id-Direttur tal-Caritas Anthony Gatt, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja, il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji Abigail Mamo u Brendan Zerafa li huwa konsulent fis-Segretarjat Parlamentari għad Dialogu Soċjali. Iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Ideat Elaine De Giorgio saħqet fuq l-importanza ta' diskussjonijiet bħal dawn biex titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema, b'mod partikolari dawk l-aktar fil-bżonn. Hija saħqet fuq l-importanza li l-ħaddiem jinżamm fiċ-ċentru għax mingħajr ħaddiem b'saħħtu la jkollna ekonomija b'saħħitha u lanqas soċjetà b'saħħitha.